Iż-żejt qed jitla f'wiċċ l-ilma qal l-editorjali tat-Times of Malta li taħares lejn is-sitwazzjoni politika f'pajjiżna bil-gazzetta sostri li mhux aċċettabbli li wieħed idawwar ħarstu fil-konfront tal-abbuż u l-iskandli sempliċement għaliex il-Labor għandu appoġġ mill-elettorat. L-editorjal jgħid li għalkemm qed toqrob l-elezzjoni, il-Prim Ministru Robert Abela jrid jieħu azzjoni biex jiddissoċja l-amministrazzjoni tiegħu mill-Gvern ta' Muscat, xi ħaġa li sa issa għadha ma saritx, anzi Abela għadu qed jiftaħar li hu l-kontinwità. It-Times tfakkar li Muscat xorta għandu appoġġ sinifikanti fost is-sostenituri tal-Partit Laburista u Robert Abela qed juri biċ-ċar kemm huwa diffiċli li warrab kemm lilu u anke l-persuni bħal Konrad Mizzi u Edward Zammit Lewis. Il-Times qalet li l-ħmieġ li ħakem lill-gvern ilu evidenti snin sħaħ bil-kuntratt tal-isptarijiet huwa eżempju klassiku. Il-moħ wara dan il-kuntratt kien Konrad Mizzi, l-istess persuna li tratina biex jidher quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi u li laba tal-vittma biex jevita domandi li setgħu isirulu mill-PAC dwar il-kuntratt tal-Electrogas. L-editorjal ifakkar li fl-aħħar ġimgħat il-pubbliku sar aktar konxju ta' dak li seħħ f'pajjiżna u qed jara l-kompliċità li toħroġ anke miċ-ċezz bejn Jorgen Fenech u l-Ministru tal-Ġustizzja Edward Zammit Lewis. Il-poplu qed jara li quddiem dawn l-iskandli kollha, il-Gvern ta' Robert Abela għadu ma ħax azzjoni biż-żejt kontinwament qed jitla' aktar f'wiċċ l-ilma.